Arsema, it-tifla ta' 7 snin li sena u nofsilu inħatfet minn omma u kienet instabet qawwija u sħiħa fl-Ingilterra, ritornat lej pajjiżna matul il-jum ta' tlieta. Din l-aħbar sabiħa tħabbret mill-Ministru Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet. Il-Ministru Falzon qal kif it-tifla ġiet lura wara li kien hemm każ quddiem il-qorti Ingliża u spjega kif l-Aġenzija Appoġġ ħadet ħsieb li issa it-tifla Arsema għandha post fejn tgħix b'mod sigur. Qal ukoll kif dan il-każ wassal biex inbidlet il-liġi għal ħarsien tal-minuri. Huwa każ li juri biċ-ċar l-impenn tagħna bħala gvern, bħala amministrazzjoni, bħala pajjiż li naraw li liġi tiġi mħarsa. Ġi provat li tneħħija tat-tifla minn pajjiżna minnhom ma kienx ħaġa legali u aħna ħdimna biex sew mill-aspett legali u sew mill-aspett fatwali illi llum it-tifla reġgħet ġiet lura u għedha job placement li sab mill-appoġġ. L-avukat f'dan il-każ Dr. Andy Ellul spjega kif din it-tifla kienet ġiet fostered għal 6 snin u nofs wara li ma baqgħetx tgħix mal-omm bioloġika tagħha. Wara dan iż-żmien omma bioloġika bdiet tara lil Arsema fit-tmiem il-ġimgħa u fl-ewwel tmiem il-ġimgħa li ħaditha ħarbet biha. Hawnhekk ġie spjegat li ħarbet biha lejn Franza b'passaport ta' tifla oħra u minn hemm marret lejn l-Ingilterra fejn eventwalment instabet. Il-każ beda qudiem il-Qrati Maltin fejn tlabnihom jiddikjaraw li dak li għamlet l-omm bioloġika kien jikkostitwixxi ħtif, ġifieri abduction, u mbagħad ovvjament bis-saħħa ta' dik id-deċiżjoni Maltija morna qudiem il-Records of Justice ġewwa Londra fejn applikajna l-Konvenzjoni tal-Ajja biex hemmhekk beda l-proċess biex it-tifla tiġi ritornata lejn pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti spjega li din l-aħbar tal-lum saret wara ħidma bejn l-awtoritajiet Maltin u dawk Ingliżi.